kapitlu 7 vers 9. Wara dawn il-ħwejjeġ ħarist, wara folla kbira li ħadd ma seta' jgħodda minn kull ġens u trubujiet u popli u ilsna kollha. Weqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf imlebsin ċlieqem bojot u friej tal-palm f'idejhom. Għajtu bil-ħenol bil-qalu s-salvazzjoni tappartieni għal Alla tagħna bil-qiegħda fuq it-tron u lil-ħaruf. U l-anġli kollha kienu weqfin madwar it-tron, madwar l-anzjani u l-erba' ħlejjaq ħajjin u nxteħtu għal wiċċhom fl-art quddiem it-tron u aduraw l-Alla bil-qalu Amen. Ħajkunu l-barka u l-glorja u l-ġieħ u l-erf u r-ringrazzjament u l-unur u s-seta u s-saħħa lill-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Aħna wkoll missier rridu nżidu l-ammen tagħna hekk ikun. Għaliex aħna narfu mulej skont il-grazzja li inti wassaltilna li dan huwa ta' bilħaq minnu. Mhijiex xi ħrafa, mhijiex xi finzjoni, mhijiex xi storja li jivvintawha l-bnedmin ma' dinja il-ġrajja li seħħet f'din id-dinja kif inti mulej ħdimt salvazzjoni għalina l-bnedmin, għalina li ma kienħaqna xejn ħlief kastik, nkunu mormija mill-preżenza tiegħek, frattant mulej inti ħaddantna miegħek, bistna bil-bewsa tal-mħabba tiegħek, il-qajtna tajtna merħba sabiħa. Bħal dak il-tfajjel illi mhux biss telaq il-missieru u kasbar ismu u berba ġidu meta mar lura il-missi laqgħu. U din hija l-istampa mulej li ħanna għandna qudiemna dalgħodu. Kif inti tilqa' lil-midinbin bħalna biex minnhom tagħmel nies qaddisa, nies denji li jkunu fid-dar tiegħek. Nies ejjima għalik li jadurawk u jservuk tul ħajthom kollha. U għalhekk nitolbuk mulej biex kif aħna se nisimgħu il-kelma tiegħek imxandra li natina li ikollna wisalija fil-qlub tagħna. Nitolbuk ukoll għal tfal ċkejknin li se jkollhom il-lezzjoni tagħhom. Nitolbok mulej biex minn ċkunithom inti tibda tippreparahom u tħejjihom sabiex jogħġbok ukoll tagħtihom l-għotja tas-salvazzjoni tiegħek. Amen. Amen. Mela, tfal ħajmorru iva. Tajjeb. Biex saħħaħ it-tama tagħna, Sidna Ġesu, tagħna dan is-sensiela ta' viżjonijiet. U din waħda partikolari fejn qisu qed biex ilna tieqa biex nittawlu fil-ġenna u naraw x'qed jiġri hemmhekk. Hija xi ħaġa magnifiċenti ħafna fejn nisimgħu din il-kotra ta' nies li matul iż-żminijiet se jkunu salvati u qegħdin jgħidu bl-ħenoli, ġifieri din l-affermazzjoni tagħhom hija affermazzjoni bla dubju huma konvinti minnha u jgħiduha bl-akbar konfidenza is-salvazzjoni tappartieni għal Alla tagħna bil-qiegħda fuq it-tron u lil-ħaruf. Qegħdin jagħtu krettu sħiħ lill-Alla talli permezz ta' ibnu il-ħaruf Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja issa jinsabu fil-glorja igawdu lill-Alla f'xirka perfezzjonata. Is-salvazzjoni tappartieni għal Alla tagħna bil-qiegħda fuq it-tron u lil-ħaruf. Jalla l-kol kemm aħna nkunu kapaċi ngħidu din l-istess affermazzjoni u niftaħru f'Alla tagħna illi resaq lejna u iva berikna bis-salvazzjoni tiegħu. Salvazzjoni hija tema grandjuża tal-Bibbja kollha. Il-Bibbja hija l-ittra tal-imħabba tal-Alla
mibgħuta lilna biex bija infurmana kif salvana u ċoħe kif waslinna l-imħabba tiegħu. L-imħabba tiegħu illi deret b'mod mill-aktar eċċellenti fuq is-salib imwassla lilna mill-Ispiritu Santu li ta' bilħaq illum qegħdin ingawduha. Is-salvazzjoni hija għotja tant grandjuża mingħand Alla illi rridu narawha minn aspetti differenti. Pawlu jgħidilna illi il-ħlas jew il-paga li jagħti d-dnub hija l-mewt. Separazzjoni minn Alla fl-infern. Dik hija l-konsegwenza tad-dnub. Imma l-għotja b'xejn Alla hija l-ħajja eterna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri hawnhekk hija t-tama tagħna. Għotja b'xejn gratis mingħajr ma kontribwejt, mingħajr ma tajt xejn, li sempliċement bidejn battala mingħajr ma ħaqqek tirċivija mingħand Alla. L-għotja b'xejn Alla hija l-ħajja eterna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. U l-Bibbja tatina diversi aspetti tas-salvazzjoni biex il-koll importanti u però jikkomplementaw il-xulxin biex nifhmu aħjar il-magnifiċenza ta' dan l-att Alla li aħna nsejħulu il-salvazzjoni. Ħanamlu hekk. Il-Bibbja tirraġuna li aħna diġà salvati. Aħna qegħdin insalvaw u aħna qed insalvaw. Ma rridx nħawwadkom, ħanimxu pass pass mal-Bibbja u ħanaraw kif ta' bilħaq aħna diġà salvajna, il-Kristjani ġifieri diġà salvajna qed inkunu salvati. U għad insalvaw. U maħniex qegħdin nikkontradixxu lil nfusna. Għax il-Bibbja tagħmlu. Ġieli nkellmu n-nies hemm barra. U meta ngħidulhom illi aħna salvati, iħarsuna b'mod kwizzikament. X'inti tgħid diġà salvat? Ma tagħmel sens. Għaliex fil-mentalità tagħhom hija li forsi nsalvaw fl-aħħar nett, forsi. Qed tifhem jekk Alla jrid. Imma li tgħid li diġà salvat, aħna l-Evanġeliċi din naffermawha. Qed tifhem. Il-Kattoliċi jgħidu li tinsalvaw u jiffissaw fuqha dik, jikkonċentraw fuqha. Aħna li diġà salvajna, però aħna nisbaljaw mbagħad għax ninsew li qegħdin inkunu salvati u għad ukoll insalvaw. Mela biex neħħu dan l-aqbut minn għajnejna u napprezzaw aktar din is-salvazzjoni illi dwara l-erwieħ santifikat fil-ġenna jgħidu is-salvazzjoni tappartina l-Alla tagħna bil-qiegħda fuq tron u lil-ħaruf. Għanna raw billi xiridu ngħidu meta ngħidu illi il-Kristjan huwa diġà salvat. Xi ħaġa passata. Mela, ħanna raw passat, preżent u futur. Aħna diġà salvat, inħarsu lura u kapaċi ngħidu illi kien hemm żmien meta kont fid-dlam imma issa l-mulej ħariġni għad-daw tiegħu. Diġà meħlus mill-ħtija u mill-kundanna tad-dnub. Fatti Ġesu jaffermalna meta jgħidilna f'Ġwanna 5. Tassew ngħidilkom. Min jisma' kliemi u jemmen f'dak li bagħatni għandu l-ħajja eterna, diġà għandu. Għandu l-ħajja eterna u ma jgħaddix għal kundanna iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja. Hija trasferiment li diġà seħħ. Aħna konna taħt id-dominju tad-dlam, Alla trasferina għad saltna ta' ibnu il-maħbub. Għalhekk l-Apostlu Pawlu bl-akbar konfidenza jgħidilna li issa m'hemm l-ebda kundanna għal dawk li huma fi Kristu Ġesu, dawk li qegħdin fl-għaqda ma' Ġesu, dawk li huma f'unjoni mistika miegħu permezz tal-fidi, dawn għalihom m'hemm ebda kundanna. Meta ngħidu aħna salvati, jiġifieri m'għadniex taħt il-kundanna tal-Alla. Alla qed jgħidilna irid jaċċertana li mhux se nispiċċaw fl-infern. Anzi diġà għamilna werrieta ta' smewiet.
fil-milja ta' żmien Alla bagħat l-ibnu miegħed mara sar taħt il-liġi biex jifdil il daw taħt il-liġi u biex nirċievu minn issa l-adozzjoni bħala wlied. Pawlu jgħid allura ma tkomx aktar il-sira imma sirtu ulied. Sirtu ulied. Il-Kristu ħa dnubietna fuq innifsu u allura il-liberana minnhom. Id-dnubiet ma ħadhomx fuqna imma ħadhom fuqu innifsu. Ġwan il-Battista darba minnhom għajet u qal araw il-ħaruf talla danu li ineħħi id-dnub tad-dinja. Jgħatument neħkieħ billi tabba fuqu nnifsu. L-Apostol Pawlu huwa prattikament l-awtur prinċipali illi jisu qatt ma jiġba biex jgħidilna illi aħna diġà meħlusin mill-kundanna tal-liġi miksura. Għax irċivejna il-maħfra mingħand Alla. Rumani 3 vers 24 jgħidilna illi kull min jemmen f'Ġesu huwa ġustifikat b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa illi hi fi Kristu Ġesu. Ġustifikat. Għadin il-dinja l-kelma illi rridu niftakru. Nżommuha bħala għażiża fil-memorja tagħna illi Alla salvana fis-sens li iġġustifikana. Jiġifieri ata bħala l-imħallef tagħna ata sentenza. U hija sentenza mhux ta' kundanna, imma l-kontrarju hija sentenza ta' ġustifikazzjoni. Alla iddikjarana bl-ħtija. Iddikjarana ġusti qudiemu. Ġusti ovvjament bil-merti ta' Ibnu Ġesu. Palli kieku Alla libbisna bil-perfezzjoni ta' Kristu. U f'dak is-sens il-Kristjan jitenna u jgħid illi aħna diġà salvati. Diġà salvati. Aktar tard l-Apostol Pawlu jgħid aħna nżommu, aħna immantnu ġifieri, nisħu illi l-bniedem hu ġustifikat bil-fidi apparti l-opri tal-liġi. L-opri tal-liġi, l-ubbidjenza tagħna x'nagħmlu matul ħajjitna ma titħolx fil-equation. Aħna salvati jew le. Aħna salvati il għaliex Kristu għex ħajja perfetta għan-nom tagħna u fil-milja ta' żmien ukoll ta' ħajtu bħala tpattija għal dnubietna. Allura Alla issa jista' ikun ġust u wkoll jiġġustifika lil min jafda f'Ġesu. Alla jaħfer id-dnub tiegħu, jaċċettah u jqis il-persuna tiegħu bħala ġusta f'għajnejh. L-Apostol Pawlu għandu sentenza fenomenali fejn bija jispjegalna eżattament x'ġara fuq il-Kalvarju. Fejn jgħid li Alla għamel lil Ġesu biex ikun dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja ta' Alla fih. Alla għamlu dnub għalina bħalli kieku mhux bħalli kieku fir-realtà qabad id-dnubiet tagħna ta' wliedu kollha, tan-nies kollha li xi darba jew oħra għad ikunu salvati u tefaħħom fuq Ġesu, fuq is-salib. Dik nof storja. Imbagħad qabad il-perfezzjoni ta' Kristu u libbisna biha. Allura għandna nitkellmu dwar l-iskambju tas-salib. X'ġara fuq is-salib sar trasferiment, sar exchange. Aħna tajnih il-ħmiġ tagħna lil Ġesu u tagħna l-perfezzjoni tiegħu. Aħna tajnih id-dnubiet u libbisna bil-perfezzjoni tiegħu. Dana ġara sempliċement għax aħna afdajna fih. Afdajna fih. Mhux minħabba xi ħaġa maħduma fina jew għamilna aħna lina nfusna. L-Apostol Pawlu din jiġħadha billi jgħid mhux minħabba xi opri tajba li konna minna fil-ġustizzja, imma skont il-ħnina tiegħu bil-ħasil tar-reġenerazzjoni u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu li sawwa fuqna bil-għana permezz ta' Ġesu Kristu is-Salvatur tagħna. Sabiex ġustifikati bil-grazzja tiegħu Alla jiddikjarana ġusti bħala favur minn għandu, favur. Mhux għax raxi mertu fina, huwa favur minn għandu. Sabiex insiru werrieta skont it-tama tal-ħajja eterna. Alla jiddikjarana ġusti fuq l-ubbidjenza perfetta u s-sodisfazzjon ta' Ġesu Kristu. Ubbidjenza u sodisfazzjon issa magħdud fil-kont tagħna.
Aħna nitkellmu dwar debitu u kreditu. Il-bank x'għandu jtik jew x'għandek ittieħ. Debit, credit. Tajjeb? Meta inti Alla jikkreditana l-ġustizzja ta' Kristu, jgħaddija għal kontana. Jgħaddija għal kontana. Xi ħaġa li David anke avolja kien jgħix fil-qabel ma twieled Ġesu, xorta kien jaf dwar din il-barka tremenda, esprimija kemm il-darba fis-salmi tiegħu. Pereżempju fir-Rumani 4 Pawlu jikkwotah il-David. U jgħid illi David ukoll jitkellem dwar il-barka tal-bniedem li Alla jikkreditalu, smajtuha? Alla jikkreditalu l-ġustizzja, apparti l-opri tiegħu. Billi jgħid imberkin dawk li t-trasgressjonijiet jew id-dnubiet tagħhom huma maħfura. U d-dnubiethom huma mottija. Imbierek ir-raġel li s-sit ma jgħodlux dnubu kontrih. Dik hija l-barka ta' kull Kristjan. Kull Kristjan li ta' bilħaq qiegħed jafda f'Ġesu Kristu għandu diġà il-maħfra ta' dnubiet. U mhix maħfra parzjali, mhix maħfra fittizja, hija maħfra tas-sew. Alla ta' bilħaq. U realment ħelisna minn dnubietna kollha. Li għamilna mill-konċepiment ta' konna għandha f'ġufomna sal-aħħar nifs ta' ħajjitna, dak id-dnubiet huma maħfurin huma kkanċellati. L-Apostlu Pawlu dan jgħid li ġara minħabba Ġesu Kristu. Il-pattija tiegħu fuq is-salib u allura aħna il-qajna dik il-pattija. Sal-Apostlu Pawlu ma kienx anke qabel ma konverta kien raġel reliġjuż ħafna, Fariżew, josserva l-liġi. Però l-Pietru darba ċanfru u qallu aħna Lut minn natura u mhux midinbil mill-ġentil. U frattant aħna avolja aħna bħala Lut aħjar mill-pagani reliġjożament, qallu frattant nafu li l-bniedem mhux ġustifikat bl-opri tal-liġi. Iżda biss permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. U din kienet il-ħaġa li aħna trabbejna ma kellniex idea tagħha, vera? Għalkemm ngħidu li ngħixu f'pajjiż nisrani, in-nies mhumiex malma din il-verità. Illi aħna ġustifikati bil-fidi f'Ġesu Kristu u għalhekk aħna emminna f'Ġesu Kristu. Sabiex nkunu ġustifikati bil-fidi fi Kristu u mhux bl-opri tal-liġi, għax bl-opri tal-liġi ħadd ma jkun ġustifikat. Ġili saqsuni, imma bniedem li jkun vera jgħix skont il-kuxjenza tiegħu u għamel minn kollox u kien reliġjuż, da ma jsalvax? Bl-opri tal-liġi, ebda bniedem ma jkun ġustifikat. Ma naħsibx li tkun xi jaref biex issa jew tilqa l-Iskrittura x-xhieda tagħha jew xejn. Il-Kristjan huwa diġà salvat, fis-sens li Alla iġġustifikah. Alla għata sentenza favorih. It-tieni aspett. Il-Kristjan qiegħed ikun salvat. Mela hawnhekk għandna proċess, dal-proċess ħansejħulu is-santifikazzjoni. Għandna ġustifikazzjoni li Alla iberikna bija fil-bidunet tal-ħajja Kristjana tagħna, imissa wkoll is-santifikazzjoni li jagħtina fil-bidu, però din tkompli il-bqija ta' ħajjitna kollha. Is-santifikazzjoni. Preżentament ġifieri qegħdin mindu konvertejna sa tmiem ta' ħajjitna ninsabu fi proċess ta' salvazzjoni, fis-sens li qegħdin niġu emanċipati jew meħlusa mill-vizzji tagħna, mid-dnubiet li nirrepetu Alla qed jeħlisna minnhom. U Kristjan normali ssibu li qiegħed javvanza l quddiem. Il-klassiku, il-ktib klassiku ta' Bunyan, l-avvanz tal-pellegrin, il-Pilgrim's Progress, li qiegħed joqrob li Alla. Miexi fit-triq, tajjeb aħġi li żbalja u naraw li maħniex ħielsa mill-waqgħat, frattant nagħmlu progress. U dan huwa aspett importanti ta' salvazzjoni, il-dawk kollha li Alla ħfrilhom, Alla wkoll iqaddishom. Alla jħobbna tant li mhux biss jaħfrilna,
matina aktar minn hekk. U ċoħe illi aħna ma nibqawx taħt id-dominanza tad-dnub. Id-dnub għandu ħabta illi jaħkem fuqna u jġelna namlu, avolja nafu fil-kuxċenza ma jġelna namlu dak li mixtuqx. Issa, bl-Ispiritu Santu mod li jenna ma nibqawx taħt dik il-ħakma, taħt dik it-tirrannija tad-dnub. Aspett sabiħ ta' salvazzjoni, fatti l-Apostolu Pawlu jgħid inkwantu l-insara kollha, insara ġenwini kollha, jassigurhom minn xi ħaġa illi totta għalihom il-koll fejn jgħid illi d-dnub ma jaħkimx aktar fuqkom għax intom m'intomx taħt il-liġi imma taħt il-grazzja. Rumani 6 vers 14. Pawlu jassigurana illi iva bl-Ispiritu Santu mod li lilna ma nibqawx nafġu fil-ħama tad-dnub. Għal kontrarju nibdew nesibixxu s-sbuħija tal-karattru ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-qdusija li dwar qegħdin nitkellmu hija mixtrija għalina minn Kristu. Infatti Pawlu jgħid illi Alla għamel lil Kristu biex ikun għalina erf, qdusija, fidwa biex kull min jiftaħar fil-mulej. Ġesu huwa l-qdusija tagħna. U bħalma bih aħna għandna l-maħfra, bih ukoll aħna nitqazzu. Dik il-qdusija ta' Kristu hija mogħtija lilna mill-Ispiritu Santu illi jaqadna miegħu. Qdusija, taqdis, santifikazzjoni, sejħela li trid, din hija l-ħidma tal-grazzja t'Alla fina. Mela, Alla iddikjarana ġusti, ġustifikazzjoni. Issa Alla qed jagħmilna ġusti. Irridu niddistingwhom minn xulxin għalkemm huma mogħtija flimkien, Alla jagħtihomna flimkien, meta jiġġustifikana f'mument wieħed. Issa, biex jissantifikana il-bqija ta' ħajjitna allura għandek it-tul. Waħda, mhux waħda wieħda, it-tnejn flimkien. Kull min hu ġustifikat, kull min maħfur, issa jinsab fi proċess ta' tindif. Alla qed inaddafna, Alla qiegħed jisseparana mid-dinja, Alla qiegħed jemanċipana mill-passjonijiet midimba ta' nfusna. Kif? Permezz tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu illi iqaddisna bil-verità tal-kelma t'Alla. Trid tagħmel progress fl-ħajja Kristjana tiegħek, inxteħed b'ruħek ġismek fl-Iskrittura mqazza. Aktar ma ssir tafa, aktar tnatfek. Ġesu talab il-missier qaddishom bil-verità tiegħek, kelmtek hija l-verità. Ekku. Aktar ma sew mitla tal-Iskrittura, aktar l-Ispiritu Santu kapaċi jaħdem fina biex iqaddisna biex iġeddidna fil-bniedem ta' ġewwa. Aħna dikjarati, Alla dikjarana li aħna ħolqien ġdid tiegħu, dak il-ħolqien ġdid kull ma jmur irid jibda jidher, ikompli jidher aktar. Efesin 4 vers 23. Pawli jgħid li għandkom tkunu imġedda fl-ispirtu ta' moħħkom, il-mentalità tagħna ma nibqgħux naħsbuha kif konna qabel. Qabel ma waġibna l-Evanġelju bil-fidi. Tkun mentalità ġdida, issa kif se nikseb il-mentalità ġdida billi ma tibqax tagħti każ l-erf tad-dinja imma tagħti każ l-erf t'Alla miġbur fl-Iskrittura mqazza. U allura tiġġeddu fl-ispirtu ta' moħħkom u tilbsu l-bniedem il-ġdid li skont tixbija t'Alla u maħluq fil-ġustizzja u l-qdusija vera. Alla jagħmilna verament qaddisin. Kemm hawn nies illi jilagħbuha tal-qaddisin. Jilagħbuha li huma super speċjali, aħjar ma' ħadd ieħor, bħal dak il-Fariżew li tara fit-tempju beda jiftaħar quddiem Alla li nsum darbtejn fil-ġimgħa nagħti l-għexur u jew m'iniex bħal dal-pubblikana u adulteru. Frattant il-pubblikan talbu u Alla kun ħanin miegħi il-midneb. Beda tajjeb, għax Alla ħafirlu, Alla ġustifikah jgħid Ġesu. Niżel daru ġustifikat aktarx mill-ieħor illi pretenda illi huwa aħjar ma' ħadd ieħor. Le, Alla iqaddisna fil-verità. Kif? Billi immutu għad-dnub u ngħixu għalih. Immutu għad-dnub, Bibja sejħilna biex niġġieldu kontra d-dnub anke jekk
Naslu fl-estremità li taqta' jdek il-lemenija li qed tħajrek jew tikkawża li tidneb, aqtaħħa barra warmija għal bot minnek għedna Ġesu. Jaqbillek tidħol fil-ħajja magħtub milli b'żewġ idejn biex tinxteħed fin-nar tal-infern. Jiġifieri rridu nkunu vera kattivi ma' nfusna, imbasta ma rdimbux. B'ċerta determinazzjoni l-Bibbja tgħid li għandna nimmortifikaw id-dnub, noqtluh, mhux inżielu bih, mhux naħmluh, nittollerawh, noqtluh. Galatin 5 vers 27 jgħidilna illi dawk kollha li huma ta' Kristu Ġesu salbu il-ġisem tal-passjonijiet ħsiena tagħhom. Mela aħna Alla ipenġina bħala nies imsalbin ma' Kristu. Mejtin ma' Kristu, imqajmin ma' Kristu għal ħajja ġdida. Imqajmin ma' Kristu biex ngħixu ħajja issa ta' rinnovazzjoni, bidla fin-natura fil-persuna kollha tagħna. Fil-ħsibijiet tagħna, fl-affezzjonijiet tagħna, fil-emejjel tagħna, id-diskors tagħna, il-bidla li tkompli għaddejja, ħadd minna mu kapaċi jgħid wasalt. U issa npoġġi bil-qiegħda u nistrieħ. Hija battalja li tibqa' sejra. Is-santifikazzjoni. U allura qegħdin inkunu salvati. Qegħdin inkunu salvati, ninsabu f'dan il-proċess. Issa l-aħħar aspett. Il-Kristjan għad ikun salvat. Meta? Meta jasal il-ġenna. U allura il-Bibbja titkellem dwar il-glorifikazzjoni. Meta aħna niddaħlu fil-glorja talla, milquwa fil-preżenza qaddisa tiegħu. Bħalissa nimxu bil-fidi. Imma għad jasal dak il-jum li l-Alla narawh bil-viżjoni, narawh wiċċ imwiċċ. Allura s-salvazzjoni tal-Kristjan se tkun kompluta meta nkunu meħlusa imqar mill-preżenza tad-dnub. Meta Alla ġustifikana, ħellisna mill-kundanna tad-dnub, issa li qed jissantifikana jew qaddisna qed jeħlisna mid-dominanza jew mill-ħakma tad-dnub, għad jasal jum imbierek. Meta Alla jeħlisna mill-preżenza tad-dnub. Id-dnub ikun biss tifkira kera tal-passat. Dawn il-qaddisin fil-ġenna kif għajtu bil-ħenoli, is-salvazzjoni tagħna tappartini l-Alla li qiegħed fuq it-tron u lil-ħaruf. Ġifieri jafu li huma nies salvati, jafu li darba kienu fil-ħmieġ u fil-korruzzjoni ta' id-dinja, ma la salvhom. U hekk ukoll għad jasal għalina dak il-waqt fejn Alla għad jeħlisna mill-għadab. Meta Ġesu jirritorna, mhux biss nkunu salvati fir-ruħ, imma wkoll nkunu salvati issa fil-ġisem. Il-ġisem imsejken. U il-ġisem dajjef tagħna li għad jinżera fil-mewt, Kristu għad qajmu glorjuż fl-aħħar jum. U hemmhekk is-salvazzjoni tagħna tkun kompluta biex nirtu smewiet ġodda u għar ġdida li fihom tammar il-ġustizzja. Bħalissa din l-istorja li għaddejjem minna, vera, dinja ta' miżerja, dinja ta' tbatijiet, ta' inġustizzja, ta' dnub, ta' ribellioni kontra Alla. Alla għad joħloq smewiet ġodda u għar ġdida. L-abitazzjoni tan-nies tiegħu. U allura il-glorifikazzjoni hija l-aħħar ħolqa, l-aħħar waħda fil-katina tal-fitwa. Bdejna billi Alla, jekk irridu mmorru fil-bidunet, Alla li predestinana, sejħilna, wellidna mill-ġdid, iġġustifikana, hija taqaddisna u għad jigglorifikana. L-Apostol Pawlu jgħid il-dawk li predestinhom il-dawn ukoll sejjaħ. Il-min sejjaħ il-dawk ukoll iġġustifika. Il-min iġġustifika lil dawn ukoll igglorifika. U allura m'hemmx eċċezzjonijiet. M'hemmx fallimenti. Għalhekk dawn qaddisin fil-ġenna għalulu is-salvazzjoni tappartieni lill-Alla li qiegħed fuq it-tron u lill-ħaruf. Mhux minna jonqos, din hija x-xogħol tiegħu mod li jilna bil-grazzja. Għalhekk
jgħid li dawn l-istess nies ukoll ikunu kollha kemm huma glorifikati. Ġesu Vati għamlinna l-qalb hawnhekk jgħidilna dawk kollha li ġew għandi jien ma nkeċċihomx il-barra. Għax jiena nżilt mis-sema. Mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi ma ta' dak li batni. U din hija r-rieda ta' dak li batni, illi kull min jemmen ikollu l-ħajta dejjem u jien inqajmu fl-aħħar jum. Ġesu mhux jibda xogħol fina u jitilqu. Jabbandunah. Jibdih ġustifikazzjoni. Ikomplih santifikazzjoni. Itemmu glorifikazzjoni. Ma nistax ma tkunx eċċitat, ferħan, ħini. Tul il-ġurnata fl-avvanza l-Pellegrin għandna l-eroj li jgħaddi ma' ħafna ostakli, ħafna oppożizzjoni, però kull darba narawh ikanta. Ikanta. Il-fidi kristjana hija fidi għannejja. Il-għaliex tikkredita u tagħti s-salvazzjoni u r-rebħa finali tagħna lil Alla waħdu. Bibja tgħidilna ħarsu lejn il-ħaruf. Jonathan Edwards, il-teologu bravo Amerikan, jgħidilna din nara kemm sabiħa. Jgħidilna l-grazzja hi biss glorja mibdija. Meta Alla laħaqna bil-grazzja tiegħu, fetħinna għajnejna, dawwarna leħ. Dika biss il-glorja mibdija. U l-glorja mixejn li fil-grazzja perfezzjonata. Meta naslu l-ġenna, hemmhekk il-grazzja tkun ipperfezzjonata. Grazzja mibdija fi żmien, ipperfezzjonata fl-eternità. Mill-bidu sa tmiem il-Kristjan igawda kollu bil-fidi. Billi aħna nirċievu. Għalhekk Ġesu fil-bidu meta deskriva l-li Alla. Min huma? Kif tarafhom li Alla? L-ewwel ħaġa li qal dwarna hija mberkin il-foqra fl-ispirtu. Għax tagħhom jessaltna smawiet. Il-foqra fl-ispirtu. Inti ħatersaq li Alla bidejk vojta b'xejn biex tħaddan is-salib. Hemmhekk illi narfu u nkunu kapaċi ngħidu mal-qaddisin fis-sema, is-salvazzjoni tappartieni il dak li qed fuq tron u lil-ħaruf. B'ebda mod ma rridu nirraġunaw jew ħallu mqar rokna xaq kejken illi jagħtina raġun biex niftaħru fina nfusna jew li aħna minna xi ħaġa. Hija salvazzjoni mogħtija lilna mingħand Alla. Bil-fidi għal fidi. Bdejna bil-fidi, inkomplu bil-fidi, intemmu bil-fidi. Għandek sem minn din is-salvazzjoni kbira, l-Bibja kif sejħilha, salvazzjoni hekk kbira. Salvazzjoni inkonċepibbli. Salvazzjoni illi tul l-eternità se nkomplu niskopru il-grandizza tagħha. Aqas immaġina minn xi xħalisna Alla. Mill-kastik, mill-infern, mill-ħtija, mill-kundanna li kien ħaqna perfettament. Alla ħalisna minnu. Għandek semmi dis-salvazzjoni kbira. Qis li ma titraskorrex. Qis illi tiġri għan Ġesu, tiġri lejh għalli fih issib din is-salvazzjoni, il-Bibja tiddikjara bħala qotja b'xejn mingħand Alla. Dur lejh. Kun salvat. Dur lejh. Kun imbierek. Ġustifikat. Santifikat. Glorifikat. Amen.